Sandro, l-bieraħ tħabbar li fl-ewwel ta' Lulju li ġej se jerġa' jiftaħ l-ajruport. Il-kummenti tagħkom bħala Union dan ir-rigward. Aħbar pożittiva, l-ħaddiema li jiddependu u l-għajxin tagħhom jiddependi mill-turizmu u mill-trasport l-ind u lejn Malta. Qed jistennew bil-ħerqa dan iseħħ minħabba li dal-aħħar 3 xhur sofrew finanzjarjament kif ukoll emozjonalment għaliex ix-xogħol tagħhom qiegħed meddet. Għaldaqstant iktar ma jiftaħ l-ajruport malajr u iktar mal-kummerċ fl-ajruport u żieda fil-passiġġieri tibda tiżdied, iktar wieħed jista' jibda jispera li l-affarijiet jiġu lura n-normal. U x'qed tistennew li jsir issa minn dawn il-ħaddiema? Dawn il-ħaddiema jafu li mhux kollox sa jiġi għan-normal fi żmien qasir, li ħajkun hemm perjodu fej għalkemm l-ajruport ħajkun miftuħ, ħajkun hemm nuqqas drastiku fl-ammont ta' passiġġieri u negozju. Għaldaqstant wieħed jistenna, dawn il-ħaddiema jistennew l-intervent minn kemm l-entitajiet pubbliċi bħall-Ministeru tat-Turiżmu kif ukoll mill-kumpaniji fejn huma jaħdmu biex jagħmlu dak kollu possibbli biex jinċentivaw li jerġa' jibda t-turiżmu bis-saħħa kif kien qabel il-COVID-19. U dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, forsi jekk dawn mhumiex se jiġu lura n-normali darba jerġgħu jibdew jaħdmu issa. Żgur mhux forsi li l-kundizzjonijiet tax-xogħol mhux se jiġu għan-normal fi żmien qasir. Għaldaqstant qed nagħmlu appell lill-Gvern biex jibqa' jassisti l dawn il-kumpaniji u l-ħaddiema tagħhom sakemm l-affarijiet almenu imorru nofs triq. Għaliex din is-sitwazzjoni li ħaddum żgur tkaxkar magħna, speċjalment fit-turiżmu fil-vjaġġar, ħaġġib nuqqas kbir, sostanzjali, fl-inkam ta' dawn il-ħaddiem.